il-programm ieħor Madagascar Id-Dinja tal-Annimali. U hawnhekk bdejna tejo f'tejo qiegħed magħna, tejo huwa qattus eżotiku li xi kultant jiġi żurna hawnhekk fil-programm u nieħdu gost ħafna bih aħna. Mela, tejo se jkompli dura hawnhekk magħna u se nibda ngħidilkom eżattament illum se jkollna fil-programm tagħna xi ppreparajna llum għal dan il-programm. L-ewwel sezzjoni dejjem niltaqgħu ma' Matthew Wismayer sezzjoni dwar in-nutrizzjoni tal-annimali fejn illum Matthew se jkompli jirrispondi id-domandi li tagħmlu intom it-telespettaturi. Imbagħad ngħaddu għas-sezzjoni fejn nitgħallmu aktar dwar l-imġiba tal-klib tagħna, fejn ikollna magħna lil Robert Spiteri li huwa dog behaviorist u consultant. U llum Robert se jkellimna dwar it-toilet training. Imbagħad ngħaddu għall-aħbarijiet mid-dinja tal-annimali fejn ikollna magħna lil Leandra Mifsud Mizzi u ħanaraw xi aħbarijiet seġġibilna llum Leandra kif ukoll dwar x'adozzjonijiet se jkollna f'dan il-programm tagħna tal-lum. Imbagħad se jkollna sezzjoni interessanti se jkollna persuna minn ġewwa id-Docs Trust u ovvjament se naraw eżattament lan ta' din l-NGO ta' din l-organizzazzjoni u xi pjanijiet għandha għalikom li intom se ġibu papi ġewwa d-dar tagħkom jew intom forsi breeders ta' klib u naraw eżattament nanalizzaw aktar fid-dettall x'għandhom bħala pjanijiet biex ovvjament dejjem intejbu il-ħajja tal-klib tagħna. Imbagħad se jkollna magħna lil Ben Borch fejn se jkollna breeds interessanti il-Golden Retriever u din is-sezzjoni se tmexxiha llum Leandra fl-assenza ta' Dennis Xiberras li mhux se jkun magħna għal dan il-programm illum. Imbagħad nagħlu l-programm tagħna fejn niltaqgħu ma' Dr. Mirej Vella il-sezzjoni dedikata lis-saħħa tal-annimali fejn illum se nitkellmu dwar l-artrite. Għalhekk nibda minnu fih l-ewwel sezzjoni tagħna fejn għandi idea lil Matthew Wismayer kif inti Matthew llum? Tajjeb ħafna, inti all right? Jiena mhux ħażin, laqgħdin hawnhekk naħseb mhux ħażin u x'hekk. Kuntenti ħafna bis-suċċess. Iva, għandna tejo li mar ġewwa l-Italja ġewwa Żanika u x'hekk. Kien hemm kaċċo verament sabiħ hemmhekk rinomata. Ekku. Għandna nkunu gburin għaliex dal-qattus Teodoro rebaħ ukoll ħafna onuri fost konkurrenza qawwija ħafna u mhux rebaħ biss fil-grupp tiegħu imma baqgħad javvanza u wasal fl-aħħar stadji u tant kien ukoll suċċess kbir għandna nkunu gburin aħna bħala Maltin ukoll li s-suċċess ovvjament li sar minn ketri rinomat Malti ma nafx hekk nistgħu x'insemmuh ukoll. Ma insomma, ma basikament ħalli dedikaw iżjed programmi wkoll għalih, però kien suċċess kbir u ġabuna wkoll ġabu l-qattus wkoll fuq il-gazzetti Italjani, mhux fuq gazzetta waħda, ma fuq tliet gazzetti differenti. Is-suċċess tiegħu ġifieri ġriet mill-ewwel fl-Italja u wkoll ġab ħafna popolarità u anki ħafna jnejn li raw dal-qattus tant sabiħ u spikka f'di show f'konkurrenza qalila ħafna imma dal-qattus nistgħu ngħidu ta' sidin Maltin u ta' Kateri Maltin veru għamel xogħlu tajjeb għaliex ħareġ b'saħħa kbira l-ġurnata u ġab miegħu ħafna onuri wkoll. Tajjeb ħafna verament. Prosi ta' hawnhekk qed naraw xogħol verament tajjeb, grazzi ħafna lil Joe, il-kamera person. Tejo verament qattus verament sabiħ għandu sabiħ tiegħu minn barra kif ukoll minn ġewwa wkoll. Verament prosit. Matthew, illum se tkompli tirrispondi d-domandi li jagħmlu telespettaturi. Infatti għandna domanda hawnhekk x'għandna nagħmlu meta l-kelb tagħna jiekol xi ħaġa perikoluża mingħajr ma jirnexxielu jirnexxieli noħodilu. Ħankomplu fuq ovvjament il-domandi li qed jibatulna telespettaturi għaliex niżel qed jinżel tajjeb ħafna għaliex ovvjament mhux biss qed jitgħallem dak il-bniedem li qed jitfa' id-domanda tiegħu kif ukoll in-nies kollha li huma kuljum li għandhom magħhom il-pezz tates, il-pezz tad-dar, il-klieb il-tates, jitgħallmu wkoll mad-domandi li qed jagħmlulna it-telespettatur. Partikolari jew telespettatriċi. Bażikament, iva, dil-mistoqsija li hija interessanti ħafna, hija xi ħaġa li sfortunatament tiġri, jekk ikollok pereżempju kelb qed jiġri barra, jista' jkun fil-ġnien, forsi jaqbadlek xi ħaġa, jista' jaqbadlek lek xi materjal, jien naf jekk tista' tkun forsi xi ħaġa mejta, jew jista' jaqbadlek xi tip ta' plastik jew xi ballun u jibla xi ballun. Però tajjeb inkunu nafu li għal kull każ hemm partikolari ovvjament hemm tip ta' perikolu. Ġifieri jekk ovvjament jiekol xi ħaġa jien naf li hija
tossika per eżempju kull xi ħaġa mejta per eżempju jista' jkun hemm ċertu riprokursjonijiet. Jekk jkun xi ħaġa bħall-plastik jista' tkun ukoll iżjed gravi malajr għax ovvjament ma jkunx jista' jieħu f'dak il-ħin u tista' tkun gravi skont ovvjament iċ-ċirkostanzi. Però meta jiġri hekk importanti ħafna li nieħdu mill-ewwel nagħmlu rikors il-vet tagħna inċemplu mill-ewwel u nispjegaw ukoll il-veterinarji l-affarijiet li forse ħalke l-bizbal jew anki l-qattus per eżempju, tagħtes xi kultant anki ċibta ħabel jkun qed jilagħbu ċertu affarijiet id-dar u jista' jkun li jibilaw jew jieħdu jieħlilhom xi ħabel fi nifsihom u jista' jkun ukoll jikkawża xi tip ta' blockage u xi tip ta' problema li jista' jkun li il-veterinari jkollhom jagħmlu wkoll xi tip ta' operazzjoni mill-ewwel. Però huwa importanti ħafna meta jiġri hekk mhux kull minuta tot hija importanti ħafna lek nixtieq ovvjament anke nagħmel intervent fuq għadi li nieħdu mill-ewwel prekursjonijiet għand il-veterinari u ma nħallux għax kull minuta tot, għax speċjalment jekk tieħu xi ħaġa velenuża, speċjalment il-kelb il-qattus, kull minuta qed tista' tipperikola anke l-ħajja tal-annimal. Allura tajjeb nirrikollu mill-ewwel għand il-veterinarji u m'għandhomux biex ovvjament il-kelb jew l-qattus jista' jiġi fi stat fiżiku mill-ewwel tajjeb. Tajjeb ħafna. Domanda oħra hija, jien għandi żewġ tiklib, wieħed f'kulur skur u wieħed kulur ċar. Tagħmel differenza fil-ġarnet sħan tas-sajf meta x-xemx tkun qed tiddi fuqhom, tiżreġ fuqhom? Tajjeb, di hija xi ħaġa interessanti, di l-istess pannies, infatti nitlob ir-reġija ġibt ritratt miegħi forsi jista' jurina aħna u kif nitkellmu. Aħna kif jekk ikollok t-shirt iswed jew t-shirt skur, iċ-ċansijiet huwa li ovvjament xi ħaġa skura tassorbi iżjed xemx. Eżattament. Allura diġà hija ta' periklu, ġifieri mhix tajjeb. Ħafna nies li forsi għandhom xi kennels tal-klib id-dar fil-ġnien tagħhom jaħsbu per speċjalment issa fil-ġran il-ġejjin tas-sajf dalwaqt tibda forsi ħarifa mill-ewwel issa spring u mbagħad jibda s-sajf ukoll tajjeb li forsi meta tibda tiżreġ ix-xemx ta' Malta li hija sħuna ħafna għax minn għalihom ikunu ġo kennel ikunu qegħdin protetti. Mu veru xejn, għal speċjalment ċertu kennels jagħmlu greenhouse effett. Ġifieri talment is-sħana akkumulata ġol greenhouse ġol kennel tkun isa greenhouse u t-temperatura tkun iżjed għolja ġewwa minn barra. Allura wieħed irid joqgħod ħafna attent ukoll mhux jaħseb li l-kelb għax għandna l-kennel tiegħu barra solvejna l-problema, mhu minnu xejn. Mill-aħħar oħra, klieb li huma li għandhom pil ċar ukoll huma ta' periklu għaliex, speċjalment dawk li m'għandhomx pigment l-iswed mal-dawda mad-dawra ta' jnejhom jew mad-dawra ta' mnieħilhom. Ovvjament huma iżjed għandhom iżjed ċansijiet li jkollhom tip bil-UV tax-xemx tip ta' kanser li jista' wkoll jiżviluppa fil-klieb. Ġifieri l-kelb l-istess speċjalment ta' pil abjad jista' jkun iżjed ta' periklu li ġifieri li jista' jiżviluppa xi tip ta' marda mill-ġilda. Ġifieri għandhom jevitaw li ħalluhom fix-xemx li iktar fis-sajf ħafna. U anke meta noħorġuhom jimxu kemm jista' jkun mhux noħorġuhom jimxu fit-tlieta tarolof sinar jew nħalluhom jiġru fix-xemx, għandhom il-ħinijiet tagħhom aw ukoll ġifiri tip ta' prodotti li wieħed jista' japplika, li jista' japplikalhom bħal suntans, sunblocks li jeżistu wkoll għall-klieb huwa importanti li jintużaw. Għaliex propju l-kelb bħal bniedem speċjalment taħt żaqqu meta jkun qed jimxi, tajjeb li l-kelb nafu ħafna klieb ikunu baxxi u t-tarmak speċjalment tal-art is-sħana tkun tiela għal-ġo żaqqhom għax ikunu żgħar, taħt żaqqhom m'għandhomx dak ix-xar speċjalment u ovvjament tkun ta' periklu wkoll li jista' huma wkoll jieħdu xi tip ta' sunburn u jista' jkollhom riperkursjonijiet. Allura noqogħdu attenti kemm jista' jkun li fix-xemx il-klieb ukoll ma jħorġux u jekk kemm jista' jkun inżommuhom dejjem jekk il-mixja tagħhom tajjeb nagħmluha kmieni fil-għodu jew tard fil-għaxija. Tajjeb ħafna. Ta' tinżel is-sħana, ix-xemx ma tkunx saħħitha. Eżattament. Importanti ħafna li nagħtu każ dawn l-affarijiet dejjem ħalli ma nagħmlux ħsara lill-pets tagħna u x'hekk. Issa domanda oħra hija dwar il-fibra. Il-fibra, inti tisħal il-fibra hija importanti. Fatti li domanda hija dwarha. Il-fibra hija importanti fid-dieta tal-pets tiegħi għaliex xi nagħti ħafna wet food. Din tagħti ħafna wet food jiġifieri taħseb li l-fibra hija biżejjed jew tittati ikel li jkollu iktar kontenut ta' fibra. Mela l-wet food ġew tajjeb ngħidu li l-wet food minnu nfusu ma fih ħafna fibra fih ftit. Ġifieri jekk ma l-uniku element ġieli jew ċertu prodotti ta' wet food ikun fihom daqsxejn ross. Fil-ross huwa wieħed mill-sorsi li jgħin għal-fibra, però ġeneralment ħafna prodotti li jgħu fis-swieq
il-mod tal-fibra, il-nammont tal-fibra jiħafna nqas mill-li nsibu fi dry foods. Għalhekk ħafna pereżempju jiena forsi ta' tesjew klieb li jieklu ħafna wet food jista' jkun il-fatt li jagħmlu maħlul. Issa il-funzjoni tal-fibra hija proprju biex jgħin id-diġestjoni il-mod kemm jiċċaqlaq kemm jkun il-movement tal-ikel fl-istonku. Jekk inti ma tiftfax fibra fl-ikel, hemm ħafna tipi ta' fibri differenti dawk li huma low fermentable u dawk li huma fast fermentable. Il-fast fermentable huma dawk il-fibers li ovvjament jiġġelu l-ikel jgħaddi malajr. Il-low fermentable huwa dak it-tip ta' ingredienti li jżommu l-ikel iżeġġu l-istonku. Fost daw, per eżempju, ġeneralment hemm dawk li jgħidulhom il-cellulose, il-hemicellulose, ġifieri ġejjin minn sors ta' pjanti. Però li jżommu ħafna l-ikel u jżommu wkoll fl-istess ħin ħafna retention tal-ilma. Ġifieri jżommu ħafna l-ilma. Minn naħa l-oħra hemm tip ta' fibra differenti li hija l-gam u l-pectin, per eżempju fost daw il-pectin, per eżempju, toffiha hija ingredient ta' fibra li fija ħafna pectin. Imma l-pectin jgħin minn naħa l-ieħor biex imexxi ħafna l-ikel. Ġifieri hemm tipi ta' fibri differenti u hemm ukoll dak li jgħidulu il-beet pulp. Il-beet pulp ukoll hija source ukoll ta' ingredient ta' fibra li hija li l-fibra ġejja ġeneralment minn source ta' karbohidrati. U m'għandhomx l-ebda ammonti ta' nutrient, as such mhu nfikx ħafna nutrienti, però mill-aħħar l-oħra huma importanti biex imexxu l-ikel. U sfortunatament, jekk ikun hemm ikel li ma fihx ħafna fibra, jista' jkun ukoll li hemm ċertu każijiet li klieb li jibatu, pereżempju joqtates li jibatu b'dak li jgħidulu l-colon cancer, huwa propju għaliex ma jkunx hemm l-istejjed fibra fil-dita tiegħu u li jiġri ġeneralment klieb joqtates li jibatu b'dijiet tip ta' marda. U importanti ħafna dawn huma tip ta' iva. Ikel li jinkludi fih il-fibra u xejn. Eżatt, infatti hemm il-bran ukoll, hemm ħafna tip ta' ħxejjeġ dawk huma kollha elementi li kollha fihom tip ta' fibra li ovvjament huwa importanti u jekk wieħed ma jużaħħomx, pereżempju hemm l-oats ukoll, huwa importanti ħafna. Ġeneralment il-manufatturi ta' dry food jagħmlu mix bej il-low fermentable, fast fermentable u low fermentable. Ġifieri ikun hemm bilanċ tajjeb bej it-tnejn. U jekk ma jkunx hemm bilanċ tajjeb bej it-tnejn, ovvjament jista' jkun li ikun hemm tip ta' problemi anke fid-digestion. Pereżempju nsibu klieb jew tagħtis jgħidu la xin il-kelb tiegħi jagħmel ħafna maħlul. Allura jekk jagħmel ħafna maħlul jkollu bżonn iżjed fibra li huwa slow fermentable. Jekk min-naħa l-oħra sib klieb jew tagħtis li huma jkollhom jagħmlu ħafna iżjed, ġifieri l-ikel tagħhom jimxa ħafna jew jimxi ftit, irid anzi trid fibra biex tgħin biex huma jkunu jistgħu ovvjament ineħħu l-ikel u importanti li kemm jista' jkun id-dita tagħhom tkun konċentrata, l-formula tagħhom tkun konċentrata iżjed fuq fibra li hija fast fermentable. Interessant immens. Domanda oħra hija din li ħafna drabi ġirri tiġi għaw minn għandu l-klieb u l-qtates id-dar. Issa, il-kelb tiegħi qed tgħid din id-domanda, il-kelb tiegħi jiekol l-ikel tal-qattus. Qed jagħmel ħażin jew le? Tajba, din hija xi ħaġa li hija komuni ħafna sfortunatament għaliex hawn nies iva li għandhom klieb u l-qtates id-dar. Però wieħed irid noqgħod. Hawnhekk qed naraw miklu flimkien, infatti. Di hija xi ħaġa ħelwa li taraw, però mhix ħaġa li nirrikkomanda. Għaliex propju il-diti tal-qtates huma differenti mid-diti tal-klieb għaliex hemm ċertu elementi li speċjalment, pereżempju l-qattus, għandu bżonn ċertu proteini, pereżempju pataurina. Li l-klieb m'għandhom bżonn ammonti kbar, allura li jagħmlu ġeneralment il-qtates jagħmluhom iżjed elementi ta' amino acid bħal torin li jgħin għax inkella jista' jkun li jekk ma jkunx hemm biżejjed torin jista' jkollhom problema li l-qattus jista' jagħma jew jista' jkollu problemi wkoll fil-qalb. Dik hija l-ewwel ħaġa. Pereżempju bħala fatty acid xi ħaġa importanti ħafna bħala fatty acid. Hemm dak li ngħidulu l-arachidonic acid li importanti ħafna li l-qattus għandu bżonn li hija l-omega 3 li għandu bżonn livelli ta' omega 3 ola minn dawk tal-klieb. Hemm pereżempju elementi ieħor bħal vitamina A. Il-qattus għandu bżonn iżjed vitamina A minn dak tal-klieb. Dawn huma ftit eżempji biex wieħed jista' jiddistingwi għax ħafna se jgħidu hija mhux xorta ta' dry food. Le, rridu noqogħdu attenti ħafna għaliex hemm distinzjonijiet
u anki kif ovvjament il-requirements li hemm bżonn biex ovvjament attus ikun fi stat fiżiku tajjeb u l-standards tal-ikel li hemm bżonn skont l-EFCO li hija l-Assoċjazzjoni Federation tal-Controls Official trid tkun ukoll fl-istess trid tkun għandhom ovvjament l-standards li wieħed trid iżhom. Ġifier f'dak il-każ li meta jiklu tisseparaw mhux hekk ħalli kulħadd jkolli l-ikel tiegħu importanti ħafna. Kenna xi domandi oħrajn, però forsi nistgħu nirrispondhom fil-programmi li ġejjin fil-futur. Dejjem il-ħin jaħdem kontrina sfortunatament u se jkollna nagħlqu din is-sezzjoni. Nispera li Matthew irrispondikom verament domandi interessanti li tagħmlu għandhom. Jekk għandkom aktar domandi tistgħu tagħmlu dan permezz tal-Facebook page tagħna Madagascar id-dinja tal-annimali u Matthew kun jista' jirrispondikom ovvjament fil-programmi. Li ġejjin. Minn hawnhekk nirringrazzja lil Matthew li kien magħna, grazzi tal-għoż bok terġa' tkun magħna hawnhekk u nagħmlu appuntament ma' Matthew fi programm ieħor il-ġimgħa d-dieħla. Issa se naraw is-sezzjoni li jmiss għalhekk jibqgħu hemmhekk.